Raġel ta' 31 sena mwieled l-Indja u residenti r-Rabat it-tlieta tressaq il-qorti akkużat fost oħrajn bi stupru ta' mara ta' 23 sena fid-dar tal-anzjani fl-Imtarfa. Sandesha Shetty tressaq il-qorti akkużat l-ħadd li għadda l-ħabta tal-10 ta' filgħodu stupra lil mara li taħdem bħala fattiga fl-istess dar tal-anzjani. Il-qorti preseduta l-Maġistrat Monika Vella ordnat difjet fuq il-pubblikazzjoni ta' isem il-vittma. Shetty kien mixli wkoll mill-ispetturi John Spiteri u Stacey Attard li żamm il-vittma kontra l-volontà tagħha u li wettaq qatt ta' natura sesswali mingħajr il-kunsens tal-persuna l-oħra u kien akkużat ukoll li fil-jiem u fil-ġimgħat ta' qabel wettaq emilju degradanti u intimidanti fil-konfront tal-vittma. Shetty wieġeb mhux ħati tal-akkużi miġjuba kontrih. Id-difiża ma talbitx għal ħelsien mill-arrest u għaldaqstant l-imputat qed jinżamm taħt arrest preventiv. Kien net news li l-ħadd li għandha żvela dan l-allegat każ ta' stupru fuq impjegata minn carer fid-dar tal-anzjani fl-Imtarfa. Eventwalment kemm il-Pulizija kif ukoll is-Segretarjat tal-Anzjani ikkonfermaw l-inċident u li għaddejja investigazzjoni. L-avukati Franco De Bono u Amadeus Kakija qed jassistu lill-akkużat.